Il-Gvern nieda dokument dwar il-programm tal-Fond Ewropew Soċjali Plus għal konsultazzjoni pubblika. Programm li fiħdanu jinkludi fondi Ewropej li ammontaw għal 193 miljun euro bilan li jiġu investiti fil-ħiliet u inizjattivi favur il-Maltin u l-Awċin. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa dar il-Mediterran fil-Belt e kif ġie introdott id-dokument ta' kif huwa ppjanat li jintefqu dawn il-fondi sal-2027. Fil-fatt fiħdanu dan id-dokument jinkludi 4 prioritajiet. Dawn huma li jissaħħu l-opportunitajiet tax-xogħol u reżiljenza tas-suq tax-xogħol b'allokazzjoni ta' 57 miljun euro, it-trawwim ta' inklużjoni attiva l kulħadd b'allokazzjoni ta' 53 miljun euro, edukazzjoni ta' kwalità u inklusiva u tisħiħ fit-tagħlim ta' tul il-ħajja b'investiment ta' 77 miljun euro u l-aħħar priorità hija li tiġi indirizzata realtà ta' persuni mċaħda minn affarijiet materjali, dan b'allokazzjoni ta' 5 miljun euro. Apparti minn hekk se jkun hemm allokazzjoni wkoll ta' miljun euro għat-tisħiħ tal-operat tal-imsieħba soċjali, dan blan li jkompli jsaħħaħ dialogu soċjali fit-tfassil tal-politika nazzjonali. Dwar dan huwa news tkellem mas-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi. Kollha jorbtu biex ngħidu hekk mal-aspett ta' taħriġ kif ukoll l-aspett soċjali. Qegħdin naraw inizjattivi biex inkomplu nħarġu aktar nies, naraw li niġġieldu n-nuqqas ta' impjiegi meta jkun hemm fost iż-żgħażagħ, li ninvestu aktar fiż-żgħażagħ, li ninvestu aktar fl-edukazzjoni. Fil-fatt qegħdin inħabbru illi nestendu il-one tablet per child issa għas-sekondarji. Huwa spjegaw wkoll li l-pubbliku jista' jkontribwixxi f'din il-konsultazzjoni sal-aħħar ta' Awwissu fuq is-sit tas-Segretarjat għall-Fondi Ewropej.